Nicolas Azzopardi, l-isem li għal ħafna sar ifisser inġustizzja. Inġustizzja li hija ċara daqs il-kristall f'għajnejn il-ġenituri tiegħu li sal-lum għadhom qed jistennew ġej. Jiena nistenni ħadu ġej, jiġifieri qabel ma ħareġ kellu t-tifla miegħu, ġie beda ibusni, jibgħat it-tifla terġa' tbusni, insomma, u jiena dejjem nistennijah. Il-verżjoni uffiċjali tal-awtoritajiet hi li Nicolas Azzopardi miet kawża ta' ġrieħi li ġarrab wara li qabeż Minoli waqt li kien miżmum id-depo. Iżda Nicolas stess qabel miet kien qal xi ġralu. Fuq l-arċivu tal-Beatità. Żewġ inkjesti li saru wara l-każ ma sabu l-ebda ħtija fil-pulizija li żammewh. Fl-aħħar ġimgħat iżda l-involviment ta' wieħed minn dawn il-pulizija fil-każ ta' serq ta' eluf euro mid-depo għajmu dubji dwar kemm wieħed jista' joqgħod fuq ix-xhieda tiegħu u għalhekk infetħet inkjesta ġdida. Iżda din l-inkjesta qed titmexxa mill-istess maġistrat ta' qabel u għalhekk għall-qraba l-inkjesta m'indipendenti xejn. Il-għalaba talija ma nafx għax l-inkjesta mhix indipendenti. Rajt l-istess nies li rajt hemm 4 snin ilu. Jemnu li l-unika soluzzjoni dik li jinstemaw xhieda li sa issa għadhom ma sabux il-kuraġġ jitkellmu. Jiena nemmen li hemm nies li raw. Xi ħadd raġ ġara u ma ġarax, dan ma jistax ikun ma kienx hemm ajjat, storbju u affarijiet oħra, ġifieri xhieda hemm. Issa, jiena nagħmel appell lil dawk il-pulizija li huma vera jixraqilhom l-uniformi ta' pulizija, li jkollhom il-gazz, li jikxfu x'sar. Iżda Mr. Nicolas jgħid li dan ser ikun diffiċli jekk il-gvern jibqa' ma jdaħħalx il-Whistleblowers Act u jagħti l-protezzjoni lil dawn in-nies. Li nixtieq ngħid huwa ħanistrih biss jiena meta ssir ġustizzja. Issir ġustizzja bħala ġustizzja nifhem illi minnu responsabbli jitressaq u jittieħdu l-passi kollha neċessarji biex din il-ħaġa ma terġa' tirrepeti ruħha qatt.